Ikomplu reazzjonijiet pożittivi għall-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-poplu Malti u Awċi jingħata lura il-flus li nsteraq mill-Gvern Laburista brabta mal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Waqt żjara fiż-Żurrieq, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech stqar li ħafna kienu dawk il-persuni li rringrazzjawh għall-inizjattiva li ħabbar ftit tal-jemilu. L-Gvern ġdid Nazzjonalista jagħti lura l-flus li nsterqu u li s'issa jammontaw għal 50 miljun euro fuq medda ta' 8 snin kemm ilu l-Partit Laburista fil-Gvern. Ser mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma li mistenni jkun ikkonfermat minn rapport tal-NAO. Biex inkun onest dwar il-kontijiet ta' dawlu l-ilma mhux dgergir smajt, imma smajt ringrazzjament. Ġifieri min avviċinana qed jgħidilna grazzi li qegħdin titkellmu għalina. Grazzi li qegħdin tagħtuna l-opportunità illi nistgħu nirreġistraw mal-Partit Nazzjonalista biex inkunu nafu li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem għalina fuq din il-materja. Grazzi li jintkom ħriġtu fuq din il-kwistjoni, tkellimtu mingħajr biża' u tajtu s-soluzzjonijiet. Grazzi illi offrejtulna wkoll l-opportunità li nivvutaw lill partit Nazzjonalista bis-serħan tal-moħħ li nafu li kif ikun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun hemm ir-rifużjoni tal-flus li seraq Gvern Laburista. Fl-aħħar jiem, Robert Abela mhux biss baqa' jinjora l-appelli ta' eluf ta' Maltin u Awċin li qed jinsterqu mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma, iżda qed jinjora wkoll l-ammissjoni tal-predeċessur tiegħu, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, li 3 snin ilu ammetta li hemm anomalija fil-kontijiet tal-arms. Intant waqt din iż-żjara fuq il-Monti taż-Żurrieq il-ħamis filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ma' diversi residenti żriera bejjija li kienu armati kif ukoll nies oħra li kienu qegħdin jixtru. Ma' Net News Bernard Grech tkellem pożittivament dwar il-fatt li l-ħajja bdiet tiġi lura għan-normalità u li huwa fattur importanti li n-nies joħorġu u jixtru sabiex jgħinu lin-nies fin-negozju. Il-fatt li tiġi fil-Monti d-darba Żurrieq tiltaqa' man-nies, tiltaqa' ma' numru sostanzjali ta' nies fir-realtà u allura anke mhux biss jitkellmu miegħek imma anke tara li qegħdin jagħmlu l-kuraġġ joħorġu. U allura hemmhekk tara kemm huwa sabiħ li n-nisa ħarsu l-qudiem li noħorġu minn din il-pandemija u jridu bla dubju jerġgħu jimxu l-qudiem biex ikollhom ħajja aktar libera, ħajja aktar serena. Tul din iż-żjara fiż-Żurrieq, Bernard Grech kien akkumpanjat mid-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina, kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq, kif ukoll mill-kandidati Francine Farrugia, Stanley Zammit, Owen Xiberras u Stefan Karwana.